في قبلكم على النيل. Issib fil-għaxija għandna lil-Laura mill-FSWS hawnhekk li ħad irrispondina dwar l-adozzjoni u l-fostering. Tlaqna? Jekk nagħmlu mogħtijena nitħajjel li nadotta. X'inhu mal-pass li rid nieħu? Mela l-ewwel li għandek tagħmel huwa li tċempel ġewwa l-Aġenzija 22959 Ħantallawlek. ħalli l-informazzjoni tiegħek hemmhekk u jkun hemm ħaddiema soċjali li jiltaqgħu miegħek u se jagħtuk elenku ta' dokumenti li għandna bżonn, il-proċess kif issir u mbagħad nibdew il-mixja flimkien. Hemm differenza meta tapplika meta tadotta xi ħadd minn Malta jew xi ħadd minn barra, hemm differenza għalikom? Hija l-proċessi huma kompletament differenti. Jekk titinsemmi naqa' postijiet, minn barra nistgħu naddottaw Albanija, Bulgarija, Kolombja, Indja, Slovakkja u Portugal. Dak huwa proċess kompletament differenti għax jiddependi il-pajjiż x'ikun irid u s-sistema tagħhom. Ta' Malta hija differenti għax permezz tal-introduzzjoni ta' Chapter 602 tal-liġi hemm tagħti li jekk ikun hemm ġenitur li jixtieq jagħti tfal tal-adozzjoni hemmhekk hemm proċess ħieħ li jiskatta bid-Direttorat tal-Child Protection u hemmhekk jibda jsir il-matching process. Però wkoll tagħti s-seta' illi tfal li ilhom foster placement jew inkella f'djar residenzjali jekk sar il-proċess kollu u daw għandhom il-permanenza u żgur m'hemmx ċans li jintegraw mal-ġenituri, hemmhekk ukoll wieħed jista' japplika biex jaddotta l-tfal li jkun qed jieħu ħsieb. Ftit kliem, femna l-liġi tal-adozzjoni. Għandek il-liġi li titkellem fuq il-proċess, kif irid isir, dak li aħna għandna nfittxu meta nkunu mill-kandidati tagħna, is-Central Authority li tidħol ukoll. Mbagħad għandek fuq liema klawżoli f'Malta meta jkun hemm adozzjoni lokali wieħed jista' jadotta. Min jista' jadotta? In-nies li jersqu lejkom għal kulħadd jista' jew inkella jiddependi jennaf minn xi età jew inkella jennaf ġeneru whatever. Bħala età irid ikollok 28 sena u d-differenza bejn dak li ser tadotta irid ikun mhux iktar minn 50 sena. Kulħadd jista' jiġi biex jagħmel l-assessjar, però mbagħad il-pajjiżi jeżiġu differenti. Ġifieri hemm pajjiżi li jgħidlek iridu jkunu koppja miż-żewġin, hemm pajjiżi li taċċetti koppja omosessuali u hemm pajjiżi li taċċetta single. Ġifieri kemm tiġi għall-proċessi kollha ma jfissirx li tista' tapplika għal kull pajjiż. X'tip ta' studju jsir fuq il-ġenituri potenzjali li se jaddottaw? Mela, l-ewwel li nagħmlu aħna huwa r-riċerka dak li jgħidulu l-POMA test illi huwa dikriet mill-qorti biex naraw li ma jkunx jgħid fuq il-ktieb tal-pedofilija. Il-kondotta tagħhom l-ewwel iridu jiġu stħarriġ intensiv ta' madwar 8 sezzjonijiet għax aħna qegħdin nieħdu ħsieb tfal bit-trawma, ġifier mhux l-kemm se tadotta. Mbagħad minn hemmhekk isir il-home study report li huwa rigorus, għandek assessjar ukoll minn psikologa, testijiet tad-demm, tkellem ir-referees, wara li jsir ir-rapport imur quddiem l-adoption board u hemmhekk ħajkun il-proċess jibda eżatt. Nitkellmu issa dwar it-tranzizzjoni ta' tfal għax nimmaġina lihom għalkemm hija xi ħaġa pożittiva hija forma ta' trauma wkoll li ħajbdu l-ambjent. Dependi l-istess jekk hux Malta jew barra. Barra kull pajjiż għandhom proċedura differenti. Hemm min irid jitla' xahar, hemm irid jitla' xarej, jiddependi ovvjament il-pajjiż x'ikun iddeċieda. Malta għandna daqsxejn iktar il-libertà li nistgħu nagħmluha bil-mod skont il-bżonn ta' tfal importanti. Fil-qosor għax qed naslu lejn l-aħħar, kif tkun eligibbli biex tiffosterja? Ikollok il-fuq minn 23 sena, kondotta nadifa, tiġi minn hemmhekk u mbagħad nibdew nistaqsu kull mistoqsijiet. Diġà rispondejtieli imma jsir training mhux hekk għal dak li jixtieq jiffosterja wkoll. Hija jsir training intensiv qabel u anke wara nagħtu support system sieħa u training għax ovvjament il-proċess huwa wieħed diffiċli. Kif iħossuhom it-tfal mal-ġenituri? Jidħol u mal-ġenituri adottivi u fost li qed jiffosterhom, tidħol intu konsiderazzjoni? Nagħmlu deċiżjoni tajba bejn fostering u adoption, ħalli ma nħaddux. So jekk fuq fostering, jekk għandek tfal jedun f'djar residenzjali, hemmhekk ħanaħdmu ma' tfal naraw ma jekk jixtiequx ikunu familja u nippreparawhom ftit ftit. Jekk għandek bżonn posta placement dak il-ħin stess għax ħirġa care order u l-pulizija tgħidulek għandek bżonn, hemmhekk ikun hemm il-matching process qabel fejn naraw xi bżonnijiet għandhom tfal
u xi skills u ħilqiet għandhom il-foster carers. Abbażi ta' dawn aħna nimmeċjaw. Jekk tittaġġi li tagħmel dan il-passi huwa pass kbir. Il-gvern jgħinek? Mela, fil-kas tal-fostering għandek il-child in care li bħalissa huwa bi 20 fil-ġimgħa, jekk tkun qed tuħu ħsieb tfal bi problemi ta' mġiba jew ta' medika, hemmhekk għandek specialized fostering allowance li huwa ikbar. Jekk se tadotta għandek sa 10,000 grant minħabba l-ispejjeż minn barra u jekk ħatadotta minn Malta hemmhekk għandek sa 1000 grant li jagħti. Tajjeb, ħafna. Niżdilha ħalli tkun laqtom, prosit, grazzi tax-xogħol sew li tagħmlu għaliex it-tfal ħaqhom dejjem dar sabiħa. Minn hawn nħajru n-nies biex jieħdlu għaliha di għax hija l-ikbar opra ta' karità naħseb li wieħed jista' jagħmel. U għandi tad-depp inti jekk tad-depp, imma di għandi. Grazzi ħafna. U jekk tidu li xi ħadd minn flok Lawra hawnhekk ibatulna hawnhekk narawkom.